Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Waqt żjara statali fl-Irlanda, il-President ta' Malta George Vella u l-President Irlandiż Michael D. Higgins ikkonfermaw relazzjonijiet b'saħħithom li hemm bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-President Malti kellu taħdidiet mal-President tal-Irlanda li fihom enfasizzaw fuq il-prijoritajiet ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti, in-newtralità, it-tibdil fil-klima u l-aħħar żviluppi fil-gwerra fl-Ukrajna u l-migrazzjoni fost temi oħrajn. Fil-palazz tal-President Irlandiż, il-President Vella ħawwel siġra tal-Ballut Irlandiż u flimkien ma' Sinjura Vella daq il-qampina tal-paċi u appoġġa kuruna tal-fjuri mal-mafkar iddedikat lil memorja ta' dawk li taw ħajjithom għal-ħelsien tal-Irlanda. Il-President ta' Malta kellu wkoll laqgħa mal-Prim Ministru Irlandiż Leo Varadkar huma ddiskutew it-tibdil fil-klima u l-gwerra fl-Ukrajna. Fl-Irlanda, l-President George Vella jinsab akkumpanjat fost l-oħrajn mill-Ministru għall-Inklużjoni, l-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli.